Ir-raġel tat-tiben, il-kelb tar-razzett u pipa tabak huma biss uħut mill-kodba ta' tfal li jinġabru fi ktieb wieħed bl-isem tal-ħrejja f'kollha tawiet Peprina. Fit-tmeninijiet l-awtur Trevor Zara kiteb fost l-oħrajn 10 kodba ta' tfal. Kodba li saħru l-tfal ta' dak iż-żmien u ħallew l-istess effett fuq it-tfal tal-lum. Għalhekk li 30 sena wara l-pubblikazzjoni ta' dawn il-kodba, l-10 kodba inġabru fi ktieb wieħed. Issa li ddew 30 sena, tippubblikuhom bl-ess esiġenzi ta' żmien. Naturalment illum it-tfal jħobbu l-kulur, minn dejjem kienu jħobbuh, imma dik il-ħabta fit-tmeninijiet konna nibdew il-kulur kien għadu għoli ħafna biex tagħmlu, allura ma konniex nistgħu nofforjaw. Il-ktieb għandu stampi tal-kulur tip akbar fil-waqt li l-ortografija ġiet aġġornata. Noħu gost li ltaqa' kultant ma' ġenituri illi jiġu jixtruhom l-tfal tagħhom għax hum meta kienu jaqrawhom huma kienu tant iħobbuhom. L-10 kodba miġbura fi ktieb wieħed jittrattaw l-ambjent Malti u l-annimali. Ktieb li żgur ser jibqa' jiġbed l-attenzjoni ta' tfal Maltin u Awċin. Il-fors kellhom isemmuh wit Peprina, ma setgħux isemmuh wit ħurrieqa jew wit ġarġiera u lanqas wit ħubbejża jew wit narċisa għax l-ebda waħda minn dawn il-ħxejjex kollha ma kellet tikber b'eluf daqs il-Peprina.